Fis-7 ta' filgħaxija ta' fil-Ground Nazzjonali f'Taqal iċ-Champions Lokali Hamrun Spartans jinsabu qrib li għall-ewwel darba fl-istorja tal-futbol Malti isiru l-ewwel klabb f'pajjiżna li jikkwalifika l-kompetizzjoni tal-UEFA Conference League. Wara li fl-aħħar ġimgħat erbu lill-Litwani ta' FC Žalgiris fil-UEFA Champions League, Hamrun Spartans issa se jiffaċċjaw l-isfida ta' FC RFS mill-Latvija fl-ewwel leg minn tnejn tal-fażi ta' kwalifikazzjoni f'din il-kompetizzjoni internazzjonali prestiġjuża. Bitħejji għal din il-logħba importanti One News kien preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet li 4:30 li kienet indirizzata mill-coach Taljan Giacomo Modica u l-plejer internazzjonali Malti Ryan Kamenzuli. Kamenzuli tenna li bħal kull partita l-plejers tal-klabb għandhom bżonn aktar support anke minħabba l-fatt li din il-partita tista' tikteb paġna ġdida fl-istorja kemm għat-tim ta' Hamrun Spartans kif ukoll għall-futbol Malti. U għalu koll il-klab jinsab f'sitwazzjoni simili ta' ftit snin ilu meta l-Spartans kienu waslu sa' playoff kontra t-tim ta' Partizan Belgrade u waqt li f'pajjiżna l-partita ntemmet fid-drota klita bi klieta, ir-riżultat inqaleb favur is-Serbi f'pajjiżhom. Kamenzuli temm jgħid li żbalji li kienu saru f'dik il-partita u żbalji fil-partiti riċenti ma jistgħux jerġgħu isiru għax anke li żar fosthom jistgħu jkunu fatali għalihom u l-avversarji faċilment isibu x-xibka. Wara l-kontroversja li nqaret fl-aħħar jiem fejn intefa' dubju dwar il-qagħda tal-art tal-Ground Nazzjonali, tlabna wkoll il-kummenti tal-coach tal-klabb Hamrunis dwar dan u tenna li s-sitwazzjoni ħażina tal-ground sempliċement qed tiżvantaġġa lill-klabb Malti. L'ho detto prima, per me non è un campo presentabile per una competizione europea. Quindi la mia opinione non è buona perché in questo momento noi avevamo bisogno di sostegno, di comprensione, di affetto e se il campo non è buono e giochiamo in un campo naturale, che è giusto che sia così, ma noi ci alleniamo sempre su un campo sintetico e agevoliamo gli avversari